Onorevoli Surim Halef, signora Camilla Ripotestà, signor l'onorevole Tia Surim Halef, Camilla Ripotestà, Habib Pantikius Vera, ne ringrazio con tale edina unec, onorevoli membri parlamentari, sul sindaco signora Gristi, signori consiglieri, esis membri tal comitato, tal commissione, tal gazin San Giuseppe, mistidna distinti signori, naticom merhba. Unilqakom għal dina il-lejla verament sabiħ għal-kunċert vokali strumentali mill-banda Deroan li qed isir hawnhekk fit-Teatru tal-Università tal-Roq. Il-banda Deroan fi ħdan il-gażin San Giuseppe ta' Ħażebbuġ matul din is-sena li għaddiet kienet fuqhom ħafna Maltin u Awċin u dan bir-raġun. Għax matul dawn ix-xhur li għaddew id-dirigenza tal-Kumitat kienet medija b'numru ta' attivitajiet biex jitfakkar il-150 sena mit-twaqif tal-banda Deroan u l-150 sena jillu, daqshekk għandha żmien din għall-banda 150 sena. Fl-1960 fil-fatt, taħt id-direzzjoni ta' Maestro Henry Borg, mużiċista mill-Belt Valletta, twildet din il-banda Ewlenija Maltija, l-ewwel banda fil-Gżejjer Maltin. 50 sena wara, fl-1910, din għal-banda inaqdet staturjatament mal-gażin San Giuseppe ta' Ħażebbuġ. Għalhekk din is-sena qed jitfakkar ukoll dan l-anniversarju tant importanti għal din is-soċjetà. Kif hekk, diversi kienu l-attivitajiet, l-aktar kienu attivitajiet kulturali u mużikali li ġew organizzati. Forsi hawn ta' min isemmi l-iktar attività importanti ħafna il-March Masked Band fir-Repubblika il-Belt, flimkien mal-banda Lil-Adam tar-Rabat li wkoll fakret il-150 anniversarju tagħha mitwaqif ta' din għall-banda għal kien ftit xhur wara il-banda Deroan, imma kien sar Masked Band fir-Repubblika il-Belt, u mbagħad kien hemm anki wkoll żjara għand il-President ta' Malta fil-Palazz tiegħu, l-Eċċellenza tiegħu il-President George Abela. U kien hemm ukoll qatt ta' attivitajiet oħra bħal żjarat oħra fil-Belt u anki postijiet oħra. U ma rridux inħallu barra il-ġimgħa ta' festa ta' San Giuseppe l-21 ta' Lulju, meta fl-aħħar ta' dan il-kunċert il-Prim Ministru li kien ippresida l-istess kunċert kixef lapida kommemorattiva fiċ-ċentru tal-gażin. Illum wasalna fit-tmiem iċ-ċelebrazzjonijiet bil-kunċert li qed jiġi eseguit il-lejla. Kollox huwa mħejji biex ikun kunċert kbir u memorabbli fil-fatt se tindunaw li l-mużika li se tiġi preżentata lilkom hija mużika verament interessanti anki xogħlijiet ġodda għandna u allura intom qegħdin hawnhekk għall-premjer ta' uħud mix-xogħlijiet tagħna. Is-Sur Mas Direttur li bħalma tafu huwa Sur Mas Roni De Battista magħruf u bravu li ilu jmexxi din il-banda għal 20 sena. Flimkien mal-bandisti li hawnhekk qegħdin diġà miġburin, se jkollna wkoll żewġ kantanti liriċi, l-aktar infiċċja f'Malta, fost l-aktar infiċċja f'Malta, wieħed mill-aqwa korijiet Maltin. Insomma, ħafna ingredjenti li żgur se jassiguraw li din serata tkun waħda li ma tintnesa qatt. Mela sinjuri, wara dik l-introduzzjoni pjuttost twila, ma naħseb kienet doveruża li nagħmluha għawx vera din okkażjoni ta' 150 sena ma tiġix kuljum u allura kienet tajba li aħna nfakkru dawn l-attivitajiet li saru u anki li se jiġu fit-tmiehom il-lejla b'dan il-kunċert. Mela wara dik l-introduzzjoni kemm xejn twila, nagħtu issa bidu għal dan il-kunċert mistenni biċċa xogħol sabiħa u interessanti. Din hija xogħol ġdid jisimha Approaching a New Horizon, ners u lejn orizzont ġdid. Din hija kompożizzjoni ta' Sur Mas Roni De Battista. U li huwa dan l-orizzont il-ġdid li qed jaspira s-Sur Mas li jersaq leh? L-orizzont jaspira kurzita, jaspira ottimizmu u jaspira wkoll inċertezza. Għaliex? Għaliex meta kiteb dan għax-xogħol is-Sur Mas rrid joħroġ mhux biss il-progress li sar biex minn banet żgħar illum għandna dawn għall-banet li jaxqu lil kulħadd f'Malta. Imma kien hemm anki perjodi ta' inċertezza u anki ma tkunx taf x'inhu ġej. Allura dawn ukoll huma riflessi fil-mużika li kiteb is-Sur Mas għal dan ix-xogħol. Mela issa nistieden is-Sur Mas Roni De Battista biex flimkien mal-banda Deroan, Approaching a New Horizon ta' Sur Mas
Ronny De Battista. Grazie, signori. E sono lì.
Nas il-juridi kienet il-banda Deroan taħt it-mexxija ta' Sur Mast Roli Battista li semmanna Approaching a New Horizon u nixtieq ngħidulkom ukoll li l-leader li se nismgħu iktar quddiem jagħtina xogħol solo għall-flawtu għall-ottavin huwa Maestro Silvio Zammit li huwa wkoll l-assistent Sur Mast ta' din għall-banda. Ngħaddu b'hekk għat-tieni xogħol, it-tieni item dan il-kunċert li se jkun meħud mill-opra Aida ta' Giuseppe Verdi fuq libret ta' Ghislanzoni. Se nisimgħu l-arja Se quel guerrier io fossi u min jaf jiena dan ix-xogħol jaf li tkompli se l-mio sonjo se jabberressi anki dan qed joħlom lil ħolm tiegħu xi darba se jsir realtà. U x'inhu joħlom? Qed joħlom Radames Guerrier żagħżugħ li kanta din is-silta u r-romanza Ċelesta Ilha fl-ewwel att tal-opra li xi darba qatt jakkwista l-ġieħ, qatt jakkwista wkoll it-tfajla li kien iħobb. Din hija opra f'erba' atti, it-telet għall-ewwel darba fil-Kajr f'lejlet il-Miliet tas-sena 1871 fl-24 ta' Diċembru u biex ikanta lina llum għandna it-tenur Joseph Aquilina. Ovvjament ikun akkumpanjat mill-banda Deroan taħt it-mexxija tas-Sur Mast Roni De Battista. Joseph Aquilina. Se quel guerriere io fossi, se il mio sogno si avverasse. Un esercito di prodi da me guidare. E la vittoria e il plauso dimenti tutto. E a te, mia dolce Aida, tornare ti lauri cinto, dirti per te ho pugnato, per te ho vinto. Tu sei la regina, tu vivrai qui.
Signori, incomplub l'opera. Udini darba għanna aria mill-opera La Bohème ta' Puccini. Puccini li għex bej l-1858 u mit fl-1924 għax miskin kellu kanser fil-Gerżuma. Però li ħakiteb ħafna opri sbieħ u jgħidu li bħalma fisser il-karattru tan-nisa u bil-mużika ovvjament ħadd ma rnex ilu jagħmel. Fil-fatt issa se nisimgħu Mik jamanu Mimi. Din hija l-arja famuża sopran li se titkanta mis-soprano Joan Manjon. Dina tmur fl-edżajr li kellu dak li kellu jisir il-maħbub tagħha Rodolfo, tistaqsih jagħtiha d-dawl għax kienet infitilha x-xema dawna jkunu studenti fqar ħafna u ħaddiema fqar ħafna u jistaqsiha x'isimha u tajdlu jgħiduli Mimi. Imma ismi veru huwa Lucia, dik li se nisimgħu issa li Joan Manjon tkanta. Dina l-opra ferbati itella tal-ewwel darba f'Turin fl-ewwel ta' frar tas-sena 1896. Signuri għalikom is-soprano Joan Manjon, Sur Mast Ronnie Aquilina u l-banda Deroan.
Rosa, tu grazie sul De Battista, sono Mas De Battista, ta dica il silta mille boem, u issa fil-fat senaddu għal silta oħra mill-istess opra. Però din id-darba se jkunna tenur. It-tielet u l-aħħar silta mużikali mill-opra f'din l-ewwel parti, f'din l-ewwel taqsima, għandna duett sabiħ bejn is-soprano tenur mill-opra La Bohème tal-kompożitur Giacomo Puccini, li sem ta' dan id-duett huwa O Soave Fanciulla. Mill-ewwel atta ta' din l-opra, minn barra ż-żewċarijiet tant popolari ta' tenur u ta' soprano rispettivament, ke ġeli da' manina meta tilkom qed tmur jintfila d-dawlu tilgħidea jgħidilha kemm għandha jdejk kiesħa mbagħad tistaqsiha xi sima. Se ngħaddu issa biex nisimgħu il-duett O Soave Fanciulla għaliex u jieħu grazzja magħha jieħu grazzja miegħu u hekk tkun l-istorja li mbagħad tispiċċa ħażin. Mela biex isemmawna dan id-duett sabiħ ta' Puccini se jkantaw għalina is-soprano Joan Manjon, it-tenur Joseph Aquilina, dejjem għall-banda Deroan ta' Ħażebbuġ taħt id-direzzjoni ta' Maestro Ronnie De Battista. Thank you.
Alla som vill rikna till tillhet Arja Milofra li Kenna. En med Kenna li soprano Joan Manjon, il tenor Joseph Aquilina, il banda Deroan taħt it-mixxija ta' Surmast Roni De Battista. U issa se ngħaddu għal silta mużikali mill-banda Deroan f'dan il-kunċert kommemorattiv fellu il-150 sena mit-twaqqif tiegħu. Imiss issa li nisimgħu introduzzjoni, tema u varjazzjonijiet għal flaut u ottavin. Meta jiena introduċejt il-leader tal-banda u anke l-assistent Surmast tagħtilkom li dan iktar il-quddiem se jkun il-flaut u ottavin solo. Fil-fatt issa wasal il-ħin biex jagħtina l-introduzzjoni tema u varjazzjonijiet għal flaut u ottavin, tema u erba' varjazzjonijiet fuq l-arja non più mesta mill-opra La Cenerentola ta' Rossini. Non più mesta ġifieri m'għadniex iktar imdejqa. Rossini, bħalma tafu, kiteb din l-opra fuq l-istorja ta' Cenerentola, ta' Cinderella, u meta jkollha l-opportunità tpattijilhom il-ħuta ta' kemm kienu smawa ħażin, tgħidlu lill-prinċep li m'għadniex imdejqa u m'għandix għalhekk tpattija lil ħadd. Non più mesta, aħna m'aħniex se nisimgħuha kantata, imma se nisimgħuha tindaq minn Silvio Zammit li huwa l-assistent Surmast tal-banda Deroan. Rossini kiteb 36 opra fit 19 sena li dam jikteb bejn l-1810 u l-1829 u ma kitibx aktar opri sa ma miet fl-1868. Fost dawn l-opri kbar li kiteb insibu l-Barbiere de Sevilla u l-opra William Tell. Sinjuri nixtiqkom li issa tilqgħu b'applaws l-assistent Surmast tal-banda Deroan Silvio Zammit li flimkien mal-banda u Surmast tagħha se jagħtuna introduzzjoni, tema u varjazzjonijiet għal flaut u ottavin mill-opra La Cenerentola ta' Giacchino Rossini.
mella sinjuri vera li tiġa poġġa ma naħseb li ħaqqu applawsi ieħor iġvera għax barra li kien is-solista għamel ukoll l-arranġament ta' dak ix-xogħol għall-flawtu għall-ottovin fuq non più mesta ta' Rossini. U issa għandna xogħol li jitlob ħafna u ħafna impenn waqt li nilqa' magħna lill-Reverendu Arċipriet ta' Ħażebbuġ, Fader Cardona. Mela sinjuri għandna issa l-Ovviċer famuż ta' Tchaikovsky il-Marċa Slava. Dan huwa opus 31 ta' dan il-kompożitur u jingħad li Tchaikovsky kompona dan ix-xogħol f'ħames tim biss li nafu żgur huwa li dan ankiteb minħabba l-gwerra li kien hemm u n-nazzjonaliżmu Serb li kien iħoss fih Tchaikovsky. Fil-fatt dan anke l-mużika Serba tinħass ħafna anki f'dana ix-xogħol. Mela, danak jingħad li kitbu f'ħamestin fl-1876, forsi mhux l-aktar xogħol delikat ta' dan il-kompożitur, però xogħol li jitlob ħafna kapaċità u li jdaħħal f'emozzjoni kbira lill-udjenza. Nassigurakom li se teħdu gost tisimgħu il-Marċa Slava, però l-ewwel irid ngħid lis-Sur Mast Ronnie De Battista li flimkien mal-Banda de Rohan se jagħtina il-Marċa Slava Opus 31 ta' Piotr Iljič Tchaikovsky.
Mela sinjuri, wara dak ir-rendiment ta' Tchaikovsky, qabel ngħaddu għall-intervall, għandna issa xi preżentazzjonijiet mid-diriġenti tal-Gażin San Giuseppe u Banda Deroan. Għalhekk nitlob lis-Sur Nazio Abela
chairman tal commissione li ħadet sib l-organizzazzjoni ta' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet tal-150 sena mitwaqif tal-Banda de Roan biex jitla fuq il-palk ħalli kun jista' jħossib din għal-parti tal-preżentazzjonijiet. Is-Sur Nazio Abela. Għabel xejn xtaqt nafżal li kellu jkollna magħna wkoll lejla grupp ta' Taljani minn Katania flimkien mas-sindku tagħhom li darodu kienu Alħaġ Zebbuġ għal attività kulturali żamminhom il-posta hawnhekk, però ġraċċi ħaġa mhux fil-kontroll tagħhom waqas il-kontroll tagħna illi ma ġewx. Dal-kunċert tal-lum jagħlaq l-attivitajiet li ħejjiet u wettqet il-Kummissjoni fiħdan il-Gazin San Giuseppe sa min jannar li għadda biex tiċċelebra il-150 anniversarju mit-twaqqif tal-Banda de Roan. Kienu ċelebrazzjonijiet deni ta' soċjetà biex taqgħet taqsam mal-pubbliku il-ferħ u s-sodisfazzjon tagħha din l-okkażjoni memorabbli. Fakkarna wkoll fl-istess waqt il-mit-sena mill-laqda taż-żewġ entitajiet, jiġifieri il-Gazin San Giuseppe u l-Banda de Roan fl-1910 u kif ukoll l-20 sena minn meta Maestro Rani De Battista ħadd reġija ta' din il-banda f'idejh. Il-kunċert fil-pjazza ta' Ħaġ Żebbuġ u l-ksif tal-lapida kommemorattiva fiċ-ċentru tal-Gażin mill-Prim Ministru nhar il-21 ta' Lulju li għadda u rrid ngħid fil-preżenza wkoll tas-Sinjurija tiegħu l-imħallef Dr. Joe David Camilleri li lejla qed jippresiedi dina il-kunċert, flimkien ridna nifruħu mal-bandisti u mas-sur mastrijiet kollha li kellna. Ridna nuru l-banda x'taf u x'livell laħqet. Il-kunċert tal-lum huwa xita ta' dan u l-kbira tu ġej. F'dawn il-kemtejn rid biss li naqsam dan il-ferħ magħkom, iżda aktar minn hekk xtaqt li fil-preżenza tagħkom, fil-preżenza tal- Sindku ta' Ħaġ Żebbuġ, tal-Wisq Reverendu Raċċipriet, il-Kappillan tal-Gażin, il-Membri tal-Kumitat u l-Kummissjonijiet, xtaqt li ngħid grazzi kbira lil dawk kollha li matul din is-sena kellhom x'jaqsmu mal-eżekuzzjoni ta' dawn l-avvenimenti li wettaqna biex nikkommemoraw il-150 anniversarju ta' din il-banda. Nirringrazzja l-ewwel nit il-benefatturi kollha li belajnuna li taw għamluha possibbli li nwettqu l-programm ambizzjuż tal-attivitajiet li kellna. Grazzi lil dawk kollha li qegħdin jieħdu sehem dan il-programm memorabbli tal-lejla, jiġifieri l-sopran John Mangione, lit-tenur Joseph Acolina, lill-kor Mirabitur taħt id-direzzjoni ta' Simona Tart, nisimgħuhom iktar tard, lill-bandisti kollha, speċjalment lil dawk li lilhom ilhom aktar minn 25 sena xi wħud minnhom anki 40 u anki 50 sena li joqgħu b'mod tassidu għall-banda tagħna. L-istur Masħab Riki, Maestro Roni De Battista, l-assistent tiegħu, Maestro Silvio Zammit, Loris Bonici, wieħed minn dawk li għamlu li għatu t-talin tal-mużika lill-allivi tagħna, u lid-delegat tal-banda Ivan Camilleri. Grazzi lill-membri tal-Kummissjoni Nisa u l-Kummissjoni Zaza li taw il-kontribut tagħhom matul is-sena iżda l-aktar waqt dan il-kunċert. Grazzi lil dawk kollha li taw l-assistenza tagħhom f'dak li għandu x'jaqsam mat-tħejjija tal-palk, id-dawl, is-sound, l-armar tal-palk, speċjalment lin-Noel D'Amato u lill-Koni Xerri tal-arranġamenti tal-fjuri. Grazzi lill-membri kollha tal-Kumitat tal-Gażin San Giuseppe, speċjalment lill-Viċi President Manuel Aġus li dal-waqt najatlu wkoll fuq il-palk magħna u lill-isħabi tal-Kummissjoni li ħdimna flimkien sa mis-sena l-oħra u permettu li nsemmihom b'isimhom: Patrick Bajjada, Alfred Delmar, Franz Gershi, Franz Zammit u l-istess Maestro Roni De Battista. Fl-aħħar netter nirringrazzja minn qalbi l-Sur Luis Carabot, President Onorarju, tal-assistenza u tal-ċoli li għamel għall-soċjetà. Ma fuq kollox, grazzi kbira ħafna l-Simirja tiegħu l-imħallef Dr. Joe David Camilleri li malli tlabniħ biex jippresidi dina il-kunċert aċċetta bil-qalb. Lilu l-Sinjura tiegħu napprezzaw ħafna l-preżenza tagħhom u l-interess li jieħdu fl-attivitajiet u fl-andament tal-Gażin tagħna.
min dau che ringraziamenti in giusta bici nam lo presentazioni et un etto per signora ti ho il dottor Giulio che fica mille ribicite la fuori il park che fu con il signor Manuela Giuse vice presidente della società alle nam lo ci presentazioni et la presentazione li Anna Iva e le si è nato copia da Ktip e le società pubblicate vina l'occasione Ktip e le fie uabiccia sciol gbira il belt o il banda di Rohan la storia del banda o la storia del gazin sami tua iftaho la si è nato copia di signore Fiore di Mallef dottor Camilleri un etlo po' kol lissa il Sinko biex jitla unek għandu u kol kopja ta' dena il-publikazzjoni. Tal-ktib, marriċ namel diskors etwal. U nil-qaħħa il-għaliex appart li qiegħda fil-kariga ta' sindku, kif tafu jiena ġej mill-ambjent tal-festi tal-banet u naf ximpen kbir ikun hemm biex jittella' kunċert ta' livell għoli bħal dan naf kemm isiru sagrifiċċji. F'dinja fej sfortunatament il-volontarjat hija dejjem jiċkienu nsibu inqas u inqas nies biex jgħinuna. Allura anke f'isem il-Kunsil nirringrazzjakom għal dak kollu li tagħmlu għall-ħajja kulturali ġewwa ħaż-żebbuġ. Grazzi ħafna. Għandna issa mementos għal erba' bandisti li taw servizz twil il-gażin. Dawn huma Salvu Farrugia, Joseph Mifsud, Joe D'Amato u Austin Kutajjer. Nitlobhom joħorġu minn fuq il-park u jiġu hawnhekk għall-preżentazzjoni. Għanamlu prezentazzjoni oħra. Prezentazzjoni kif ulu xiera l-Surmas tal-Banda. Għanna bakketta sabiħa li il- Najat l-Surmas. Nirringrazzjakom ta' dan. Nirringrazzja lill-kumitati kollha ta' dawn l-20 sena kemm ilha magħkom. Ta' kooperazzjoni li dejjem sibt, tal-apprezzament mod speċjali tagħkom. Però nixtieq nirringrazzja fuq kollox dawn l-eżiż sħab tiegħi, ħbib tiegħi, bandisti dal-20 sena li ili hawnhekk dejjem kienu miegħi, kibru miegħi u fortunatament tellimna flimkien. Grazzi ħafna lilkom. Għanna wkoll tifkira lill-assistent Surmast Silvio Zammit. Kif ukoll lil Lorenz Bonnici
u li l-Ivan Kamilleri delegat tal-banda. Dina l-nħatija jikolli jekna la 20 sena maqom il-banda. Nishtiq nir-regala ukoll is-sinfonija li ktibt jiena għall-banda fluq l-20 sena għaw il-150 sena mitwaqqif tagħha u li ndaqqet ukoll b'suċċess fil-programm ta' San Giuseppe. U wistanna l-aħħar Lorenz Bonigi. Ivan Kamilleri. Fl-aħħar nettu koll għandna tifkira lill-Franz Girxi u Franz Amid, li flimkien miegħek konna l-membri, mhux tal-Kumitat fuq il-Kummissjoni. Franz Amid, Franz Girxi, kellek. Xira naħseb nippreżenta xi ħaġa lilek ukoll koll il-nu. Tal-għajnuna l-tien. Nistieden sinir ġewlem ħalleb Dr. Kamilleri biex jagħmel id-diskors ta' dina l-parti tal-kunċert. Sinjuri. Huwa pjaċir kbir tiegħi u ta' Marti li nkunu magħkom f'din is-serata verament memorabbli li biha qegħdin nagħlqu l-kullana ta' attivitajiet li jikkomemraw il-150 anniversarju mit-twaqqif tal-banda tagħna Deroan kif ukoll il-mit sena mindu din il-banda ingħaqdet mal-Gażin San Giuseppe. Nixtieq fl-ewwel lok nuri l-apprezzamenti tiegħi għall-viżjoni ċara tad-diriġenti tal-Gażin San Giuseppe għad-deċiżjoni f'waqta li ħadu li dil-ġrajja tant sinifikattiva fl-istorja tal-banda u tal-Gażin kellha tiġi kommemorata bl-aqwa mod possibbli. L-entużjażmu tagħhom irnexxielhom jinkulkawh u jxerduh fuq il-kommissjonijiet fiħdan il-Gażin b'mod speċjali fuq il-kummissjoni li ġiet maħtura appożitament sabiex tieħu f'idea l-ippjanar kif ukoll it-twettieq tal-attivitajiet kommemorattivi kollha u dan taħt it-tmexxija għqlija tal-President tagħha s-Sur Nazzju Abela. Jistħu ilhom ħafna rikonoxximent u tifħir dawn il-persuni kollha għad-dedikazzjoni għal-enija li urew u għax-xogħol siewi kollu li effettivament wettqu biex dawn l-attivitajiet kollha jiġu pjanati u eżegwiti b'taqs tant suċċess. Sinjuri, naċċertakom li l-ħin twil l-isforzi jitħabbrik u x-xogħol kollu li dawn il-persuni jiddedikaw biex itellgħu dawn l-attivitajiet matul dawn l-aħħar 10 xhur ma kinux ħela ta' żmien jew sparpaljar ta' flus. Bil-ħidma tagħhom għenu biex tifjorixxi l-arti fid-diversi forom tagħha ġewwa ħażebbuġ kif ukoll lil minnu. Huma ħadmu u kkoperaw flimkien u rnexxielhom jikkreaw attivitajiet tan-nsbieħ. Is-sodisfazzjon tagħhom kien
li ħadmu it-talenti tagħhom biex b'dawn l-attivitajiet sbieħ li tellu mhux biss jifirħuma, iżda wkoll jaqsmu dan il-ferħ ma' ħafna oħrajn. A thing of beauty is a joy forever. Hekk kiteb il-famuż poeta Ingliż John Keats u verament hekk hu. Biżejjed niftakru ftit fil-mużika splendida li għadna kif smajna llum f'din l-ewwel parti ta' dan il-kunċert meravigljuż. Il-bandisti, is-solisti, Maestro Silvio Zammit, is-soprano Signora Jean Mangione u it-tenur is-Sur Joseph Aquilina taħt id-direzzjoni tal-bravo Sur Mas, direttur Maestro Roni De Battista, eżegwew xogħlijiet mużikali b'maestrija u żbuħija li ma bħala. Mużika memorabbli bħal dik li għadna kif smajna f'din is-serata hija verament a joy forever. Da dan kollu niżikom ħaj, sinjuri mużiċisti. Il-każini tal-banda taw qegħdin jagħtu kontribut siewi ħafna lis-soċjetà Maltija. Biżejjed insemmi hawn il-kontribuzzjoni lill-banda Deroan u l-każin San Giuseppe qegħdin jagħtu fil-kamp mużikali biss. F'dan il-każin hemm ta' bil-ħaq bennina fejn titrawwem l-imħabba lejn il-mużika. B'mod speċjali fiż-żagħżagħ tagħna. Dan hu kontribut nobli u ta' fejda tassew u għandu jingħata kull inkoraġġiment u hawn ingħaqad ma' dak il-kliem li għadu kif qal is-sindku ta' Ħażza Buċ li verament huwa mistenni illi min għandu dan it-talent joħroġ u jurieħ. Jekk xejn għaliex iż-żagħżugħ għandu skużawni, jekk xejn għaliex żagħżugħ li jkun dedikat għat-talim u l-apprezzament tal-mużika ikun irnexxielu joħloq ukoll għan u skop f'ħajtu. U dan jista' jkun ta' għajnuna kbira għalih biex iżommu l-bogħod minn ċerti toroq ħżiena lis-soċjetà materjalistika tal-lum tagħmxu bihom. Hawnhekk qiegħed nalludi speċjalment għall-problema tad-droga. Ma nistax ma naċċennax f'dan il-punt għad-diskors sabiħ li għamel il-kollega tiegħi l-imħallef Lawrence Quintano nhar il-ħamis li għadda fis-seduta inawgurali tiegħu. Fost kummenti oħra ta' siwi frott l-esperjenza twila tiegħu ta' ħidma f'dan il-kamp, u għatenna li s-sigrit kollu biex persuna ma taqax jew jekk tkun waqgħet tieqaf mit-teħid tad-droga huwa preċiżament li dik il-persuna ikollha għan u skop f'ħajjitha. Skop li jmur li lim il-gost effimeru tal-mument u tal-jum li jispiċċa ma' nofs il-lejl u ftit sekondi wara jibda jum ieħor fil-vojt li dan il-jum ġdid iġib miegħu. M'għandi l-ebda dubju illi l-istudju u l-apprezzament tal-mużika huma għanijiet verament siewja u jixraq li jiġu sostnuti u inkoraġġiti għaliex kif sewwa kkummenta Martin Luther King, "Music is a discipline and the mistress of order and good manners. It makes the people milder and gentler, more moral and more reasonable." Fi kliem ieħor, il-mużika barra li tpaxxik, tferħek u tirrilassak, tedukak ukoll. Naraq dawn l-erba' kelmiet tiegħi billi nirringrazzja lid-diriġenti u l-membri tal-banda Deroan u l-każin San Giuseppe, kif ukoll il-persuni l-oħra kollha li appoġġjawhom, għad-dedikazzjoni u għax-xogħol ta' fejda li qegħdin jagħmlu. Minn qalbi nawguralhom li jibqgħu jiftakru fil-ħafna suċċessi li twettqu minnhom kif ukoll mill-predeċessuri tagħhom matul dawn l-aħħar 150 sena. U nawguralhom li jkomplu jubnu fis-snin li ġejjin fuq is-suċċessi tal-Imgħodi. Grazzi.
Signorina, fissimkom nir-ringrazzjali l-imħallef Kamilleri għadda kiklim sabiħ li għalinna. Issa wasal il-ħin għall-intervall u għallura nif u għall-20 minuta iddu mux iktarek jġobkom minn 20 minuta biex 20 minuta nkunu nistaw nibdew. Għalluli u koll biex nabżakom li barra il-bar. Allura min irrit jista ovvjament imur sal-bar barra dana il-teatru. Narakom 20 minuta oħra.